Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Toni u Marija ta' Bone. Llum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Teresa ta' Kalkutta, jew kif inhi magħrufa magħna Mater Teresa. Kejjew nitolbuha għal din il-qaddisa ta' żminijietna biex tagħtina l-qawwa li nilqgħu il-kelma t'Alla u li narfu lil Kristu f'ħutna. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna għalhekk hija ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li sejjaħt lill-Verġni Santa Teresa biex twieġeb għall-imħabba ta' ibnek bil-għaġġ fuq is-salib, bimħabba tal-għaġeb għall-ifqar fost il-fqar, għatina bit-talb tagħha li naqdu lil Kristu f'ħutna li qiegħed ibati u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lit-Tessalonkin. Dwar il-ħin u żmien ħuti m'għandniex bżonn nikdbilkom. Intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid slim u mistrieħ, dak il-ħin stess bħal uġieħ fuq il-mara li tkun waslet għall-ħlas tiġi fuqhom għall-arrieda l-qerda u ma jħelsu b'xejn. Ħuti, intom m'intomx fidlam biex jum il-mulej joħodkom għall-arrieda bħal ħallil. Intom il-koll u li tiddawl u li til-jum. Aħna maħniex u li til-lejl, anqas u li tidlam. Għalhekk m'għandniex norqdu bħall-oħrajn, iżda nisru u ngħixu bil-qis. Għax Alla ma għażilniex għall-għada imma biex niksbu s-salvazzjoni permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li mitalina. Sabis sew jekk inkunu nisru u sew jekk inkunu rieqda meta jiġi ngħixu ħaġa waħda miegħu. Għalhekk farġu lil xulxin u bibnu lil xulxin kif qegħdin tagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien. Nemmi li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Il-mulej id-dar bis-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nibża. Il-mulej u il-kien tiegħi, quddiem min għandi nitwerwer ngħidu flimkien. Ħaġa waħda tlabt il-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'daq il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien minħares lejn it-tempju tiegħu ngħidu flimkien. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Profeta kbir għan fostna, Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu niżel Kafarnaum belt tal-Galilea u f'jum is-sibt qed jgħallem lin-nies li baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed li għandu s-seta'. U kien hemm raġel fis-sinagoga li kellu fih spirtu ta' xitan imniġġes
u qabad jgħajjad bleħenoli u jgħid: aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex teqridna, jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu widbu bisħieħ u qallu: iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-Ispirtu xeħtu fin-nofs u ħareġ minnu bla ma għamillu ħsara. U kulħadd staġeb u bdew jistaqsu wieħed lil ieħor u jgħidu: dan xi kliem hu, għax hu jordna b'seta' u qawwa lill-ispirti mniġsa u huma joħorġu. U bil-fama tiegħu xterdet ma' kull imkien f'dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulej. Hija l-unika darba li x-xitan ma jgħix ta' xitan. Għax il-kelma Satana jew aħjar xitan tfisser il-qarrieq, il-giddieb, dak li xogħlu qiegħed hemm biex jifred lili min Alla. Hija l-uniku darba fil-Vanġeli li nintabħu li dak li qed jgħid ix-xitan mhuwiex qerq, imma qed jistqarr il-verità fi Kristu. Jarraf lil Kristu u qed jgħidlu: aħna x'għandna x'naqsmu. Jiena u int mifrudejn m'għandniex naqsmu ma' xulxejn. Jien naf min int l-iben ta' Alla, int il-Qaddis ta' Alla. B'kuntrast man nies li mhux dejjem lil Ġesu jilqgħuh u jaċċettawh. Biżżejjed tiftakru l-Vanġelu tal-bieraħ. F'Nażaret in-nies li jafuh imma jippruvaw għax dak bejn il-mastru daxxa, għax dak minn Nażaret jippruvaw iwarbuh. U din hija logħba qarrieqa li tista' jiena u int ninħakmu minnha. Il-konfidenza żejda ma' Alla. Fis-sens li jiena nittratta lil Alla bil-mod ta' moħħi. Trid tagħtini dak li nitolbok. Jekk ma tagħtihulix ma niġix. Kemm drabi lil Alla infittxuh mhux għax huwa Alla, imma nfittxuh għal bżonnijiet xi drabi anke egoistiċi tagħna. U fejn nista' nfittxu lil Alla? Il-festa tal-lum eżies tagħtina eżempju mill-ikbar, Santa Teresa ta' Kalkutta, Mater Teresa. Għandha sentenza waħda u qawwija u nagħlaq bija u nħalli l-kull wieħed u waħda minna jirrifletti ftit. Santa Teresa kienet tħobb tgħid: huwa faċli għalina li ninżlu warku btejna quddiem Ġesu fl-Ewkaristija. Inħossuha xi ħaġa naturali u nħossuh bżonn u hija xi ħaġa tajba. Imma mbagħad kienet tkompli tgħid: imma kemm hija jibsa li jien ninżel arku btejja indewwi l-ġrieħi ta' min hu batut, li naħsel il-min hu abbandonat fit-triq, lil min hu maħmuġ. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina din il-grazzja li aħna narfuh mhux biss
fis-sagrament tal-Ewkaristija, fil-kelma tiegħu, imma narfuh ukoll f'dak kollha li jitolbuna ngħinuhom. Anzi, f'dawk il-persuni li s-soċjetà ta' żmienna twarrab, tarmi, tqishom bħala skart. Ma ninsaqat jien kelli x-xorti niltaqa' ma' Madre Teresa. Kont għadni seminarista meta kont għamilt xahar u nofs fl-Indja. U niftakar il-Madre Teresa fil-bieb wara li jisemmu il-Qudiesa u jagħmlu l-adorazzjoni, kienet toqgħod fil-bieb tal-kunvent u waqt li s-sorijiet ħerġin waħda wara l-oħra biex jibdew iduru fit-toroq ta' Kalkatta u jiġbru il-foqra, din kienet tgħidilhom sentenza qawwija li jiena beqgħet f'qalbi u f'moħħi. Tħallu lil ħadd jgħidilkom grazzi, imma intom għejdulhom grazzi għax permezz tagħhom intom qed tiltaqgħu ma' Ġesu. Jalla l-Mulej Ġesu jatina dawn l-għajnejn li kellha Madre Teresa. Għax daqskemm kienet toqgħod hija rkubtejja quddiem l-Ewkaristija, daqshekk ieħor kienet tinżel rkubtejja biex iddewwi il-ġrieħi u l-ħmieġ ta' kull bniedem. Jew Jeżies inresqu it-talbiet tagħna b'fiduċja lil Alla u nitolbuh biex permezz tal-kelma tiegħu aħna jkollna l-ħajja. Nitolbu għall-insara biex fil-waqt li jġeddu l-wedijiet tal-Magħmudija bil-qawwa kollha jarfu jilqgħu il-kelma tiegħek. Nitolbu partikolarment talba speċjali għal missjonarji Maltin u Għawċin li bħal Madre Teresa ħallew l-art tweridhom u qegħdin jaqdu l-ifqar fost il-fqar. Nitolbu għal gvernijiet sabiex jarfu li s-seta li għandhom mhijiex biex jaħkmu fuq il-popli imma biex iservu u jaqdu lill-popli. Għatihom id-den tiegħek Mulej sabiex jaħdmu ħalli jieqfu l-gwerer li magħhom iġibu tant dbatija fost l-umanità. Nitolbu għalina l-koll sabiex imqawwijin bdejn l-Ewkaristija narfu wkoll naraw il-preżenza tiegħek f'ħutna li inti tlaqqana magħhom biex naqduhom u inservuhom b'imħabba. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla isma' it-talb ta' dawk li qiegħdu l-fiduċja tagħhom fik. Ħarishom mill-ħażen u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Fermut patit,
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dan is-servizz umli li qed nofrulek miġburin fit-tifkira ta' Santa Teresa, Verġni u bis-sagrifiċċju ta' ibnek, ibdilna f'apostli imħeġġa tal-imħabba tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek, inti dejjem timla lill-Knisja b'qawwa ġdida, tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabbtek. Int ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħa l-kollox il-pjan tas-salvazzjoni. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġik fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Madre Teresa u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewwiet,
jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina l-lum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minuħati jarina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. If tu algo per al Cristo
nitolbu. Tmajtna missier bil-ħobs tal-ħajja, għamel li fuq l-eżempju ta' Santa Teresa Verġni inġorru fil-ġisem tagħna li jmut il-passjoni ta' Ġesu Kristu u nfittxu li ninaqdu miegħek biss bi Kristu Siedna. Ejjew ngħidu 3 Avamarijiet u hekk dawn it-3 Avamarijiet nofruhom għal missjonarji ħajjin u mejtin, partikolarment dawk ħajjin biex bħal Marija ikomplu jwaslu lil Kristu u dawk li diġà daħlu fil-glorja tas-sema nitolbuhom biex ikomplu ibirku il-Knisja batt ta' missjonarji u vokazzjonijiet. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.